Kien għal-ħabta ta' 6:15 tal-lejla l-esplużjoni qawwija eżet il-kamra tan-nar ta' San Bastian f'Ħal-Qormi. Aħna għandna informazzjoni illi fil-kamra tan-nar hemm 2 persuni però l-kundizzjoni tagħhom għadha mhix magħrufa. 22 ta' frar tal-2010 f'Ħal-Qormi tinħass teżżiża kbira, ikkawżata minn splużjoni fil-kamra tan-nar ta' San Bastian. Splużjoni li ħażdet il-ħajja ta' Damien li kellu 21 sena u Alfred li kellu 55 sena. 10 snin għaddew bħal-leħa ta' berqa, iżda l-Horace u Pauline, ommu missier Damien, kienu 10 snin ta' dolur li għadhom iġorru sal-lum. Bħallum 10 snin kienet il-ġurnata li serqitilhom lil Damien, id-dijamant tagħhom. Imbikkem, missieru spjegalna li f'din il-ġurnata misħuta, Damien kellu jiqpa d-dar biex jistudja l-eżami li kellu l-għada. Siġġu li baqa' vojt, għaliex id-destin kellu pjanijiet oħra. It-tnejn qaddis, filgħodu ħareġ għax-xogħol, kien jaħdem il-qorti, wasal id-dar, xi l-5 flaxija bix-xogħol, kubbazzjoni kont jiet id-dar jingħaw u ġie kien u jċivi telefonata mal ċaħat, għax dakinhar kważi qas kellu joħroġ, qas kien ħiereġ, għax kellu żami u qas kien ħiereġ. U xaħat ċempillu għalli ħiereġ għalli mis-sandu, għalli dawa niġi, għalli xi niġi nistudja. U xi ħareġ, ħuħ għallu ħniġi miegħek, għallu li tiġi xejn, għallu tiġix, għallu bani taqgħu l-armar, għalli ġiex bak minn l-armar. Mat-telefonata Damien reħila lej il-kamra tan-nar u f'tem ta' kwarta ħajjet Horace u Pauline inqalbet ta' taħt fuq. Ħriġt il-karozza, jiena u l-mara, u marna fuq il-post, u jitqa' ma' sħabu, saqsejt għalih, sħabu għalu li kważi kelmuni, dakinhar mhix għax m'għadux ikelmunix, għasfel ħu jkelmuni hu. U tlajt fuq, u nara l-kamra fejn kien ikun ma' sieħbu, nwaqqa bis-saqaf ċieda, niżel fuqhom dakinhar u nżilt isfel u kew il-mara miegħi dak il-ħin. Qedtilha mur, nġabar għand ommok, qedtilha xi ħibqgħu sakemm joħorġuhom, qedtilha Damien mejjed. Damien, iż-żagħżugħ ferrieħi dejjem bitbissima fuq fommu, kien jagħmel kollox għall-festa ta' San Bastian, tant li saħansitra miet għaliha. Il-festa kien iħobbha ħafna u mitar festa u. Żgur li bida l-festa. Għax hekk kien jikkantaw, jitwilid Bastian jistwilid, Bastian jimmut. Tibem u hekk miet. Għaddew 10 snin, iżda l-ferita għadha miftuħa beraħ. Ta' kuljum, kull filgħaxija, missieru jmur ħdejn is-sodda fejn 10 snin ilu, Damien strieħa l-aħħar darba taħt l-istess saqaf ma' familtu. Bqajt nagħmilha kuljum din il-ħaġa. Waqt inkun sejjer norqod, ngħaddi mbuss is-sodda tiegħu fejn kun raqgħet l-aħħar. Bħankar biraħ flaxija, għabben maġġajt. Tgħidilhom l-aħħar ġurnata li nqattaw fuq is-sodda tiegħek għadha ma kontx norqodhaw. Ommu u missieru qalulna li kull ma jibqa' tifkiriet u memorji li ser jibqgħu jożu għal ħajjithom kollha. Fosthom l-aħħar ritratt li kien ħa Damien maħutu feluq snin missieru ftit xhur qabel it-traċedja. Memorji li llum jirrakkuntaw lin-neputijiet żgħar tagħhom li ta' sikwitu jmorru jżuru lil tjuhom iċ-ċimiterju, iżda li qatt ma kellhom ċans jaraw. 10 snin nieqes iżda qatt minsi. Nibqa' sakemm niltaqa' miegħu, xi darba niltaqa' miegħu u nkun ferħat. Nara nerġa'. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.